Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, il-Bank of Valletta għamel profitt qabel it-taxxa ta' aktar minn 148 miljun euro u kellu l-aqwa riżultati fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Dan intqal f'konferenza l-aħbarijiet li saret mill-bank it-tnejn wara nofsinhar li kienet indirizzata fost l-oħrajn miċ-chairman il-professur Gordon Cordina u l-kap eżekuttiv Kenneth Farrugia. Hawnhekk intqal li kien hemm żieda ta' aktar minn 43 miljun euro meta mqabbel mal-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra. Dan hekk kif bejn Jannar u Ġunju tas-sena l-oħra, il-profitt qabel it-taxxa kien ta' ftit aktar minn 105 miljun euro. Intqal kif dan hu riżultat b'saħħtu għall-bank hekk kif fost oħrajn żdied is-self lin-negozji biex jinxtraw il-proprjetajiet u self personali. Kenna attività wkoll b'saħħitha ħafna fil-kamp tan-net fee and commission income li huma dak id-dħul li l-bank idaħħal mid-diversi servizzi u prodotti li huwa joffri. Fil-kamp pereżempju tal-fondi ta' investiment, fil-kamp tal-prodotti tal-insurance, dak li nsejħulu l-bank assurance. Hemm ukoll il-brokerage, jiġifieri dik l-attività meta l-klijenti jkunu jridu jixtru jew strumenti ta' bonds jew isħma fuq il-Borża ta' Malta jew fuq il-Boros internazzjonali. Il-bank kellu wkoll liħ fl-użu tal-kards personali għal-ħlas kemm lokalment u anke barra minn xtutna. Intqal li dawn ir-riżultati inkisbu fi żmien meta l-inflazzjoni qed tkompli tonqos u qed tistabilizza iżjed qrib il-mira tal-Bank Ċentrali Ewropew dik ta' 2%. Dan filwaqt li tkabbir ekonomiku Malti għadu b'saħħtu b'madwar 4%. Bis-settur turistiku u dak tal-gaming fuq quddiem-nett waqt li r-rata tal-qatt viċin 3% u jifl-aktar rati baxxi fl-istorja. Il-professur Cordina qal li jekk dawn in-numri jinżammu hekk ikun tajjeb ħafna għall-ekonomija Maltija u tkun ferm b'saħħitha imqabbla ma' ekonomija Ewropej. Il-bank ewlieni f'pajjiżna minn barra li qed itejjeb is-servizzi fil-ferat tiegħu qed jaħdem ukoll favur il-qalba diġitali fost oħrajn bl-app apposta li għandu għall-mobiles li biha tista' tħallas. Din hija pjattaforma diġitali, hija app li wieħed kull minnu fin-negozju jekk hux negozju żgħir jew negozju medju jista' jiddownloadja dil-app wara li jikkuntattja l-bank biex jagħmlu l-arranġamenti neċessarji u mbagħad il-klijenti tiegħu kull ma jridu jagħmlu jittappjaw l-app fuq il-mobile u ovvjament min qed jipprovdi servizz jew prodott ikun jista' jitħallas.